No Marina. Dan hu l-messaġġ ta' rabja espress mir-residenti ta' Marsa Scala hekk kif bħala protesta kontra l-iżvilupp tal-marina dendlu banners mal-galleriji tagħhom b'dan il-messaġġ ċar. Konferma oħra ta' kemm il-proġett tal-Jat Marina li qed iħejji l-Gvern ta' Robert Abela ma niżlitx tajjeb ma' residenti li se jispiċċaw jitilfu il-bajja pittoreska ta' Marsa Scala. Residenti Skalin li tkellmu ma' Net News bil-kundizzjoni li jibqgħu anonimi qalu b'mod sarkastiku li qed jittamaw li l-Prim Ministru ma jkunx l-ewwel wieħed li jorbot il-jott tiegħu la darba tinbena din il-marina privata. L-għada ta' protesta organizzata minn residenti u diversi organizzazzjonijiet din il-protesta siekta tas-sibt filgħodu qed issir ftit metri l-bogħod minn residenza privata tal-Prim Ministru Robert Abela. Proġett ieħor li juri kemm minkejja l-oġġezzjoni ta' kulħadd il-Gvern ta' Robert Abela xorta se jibqa' għaddej bħal romblu fuq ir-residenti Skalin li saħansitra huma l-ġirien tiegħu stess.